L-istazzjonijiet One minn żmien għal żmien jaħsbu biex ilaqqgħu il-familja kbira ta' telespettaturi u semmija mal-uċuħ u l-ħna ta' dawn l-istazzjonijiet. F'attivitajiet li jsiru fejn isiru dejjem ġibdu mijiet ta' persuni f'atmosfera mill-isbaħ. Din id-darba jmiss il-Festa Maltija flimkien mal-familja ta' One. L-attività li ser tibda fis-6:30 u tibqa' sejra sat-tard ser jagħtu semhom fiha fost l-oħrajn il-grupp popolari ta' Sfin Malti Paul Kurmi Dancers, il-kantanta f'qalb il-Maltin Mary Spiteri u l-grupp The Big Band Brothers. Dwar dan tkellimna ma' Clint Bajjada, wiċċ popolari tal-istazzjonijiet One u l-qed jaħdem fuq l-organizzazzjoni ta' din l-attività. Festa Maltija kif inhu qed jgħid l-isem stess għandha x'taqsam ma' dak kollu li huwa Malti. Tradizzjonijiet Maltin, logħba tfal b'karattri Maltin, karattri popolari ta' Disney u fuq kollox mużika Maltija. Bla dubju ta' xejn, kif ħabbarna ftit tal-ġimgħa ilu ser ikollna lil Big Band Brothers li għadhom kemm ħarġu s-CD album tagħhom Ftakar li hija CD album ta' ħafna mużika Maltija klassiċi nistgħu ngħidulhom hekk u dalgħodu iċ-ċermen tagħna Jason Mikallef għadu kemm ħabbar li ser tiftaħ din is-serata il-kantanta Mary Spiteri. L-ispettaklu ser ikun akkompanjat ukoll ma' ħafna ikel tradizzjonali Malti. Ma jistax jonqos l-ikel u xorb u aħna ħsibna biex nagħmlu ikel tradizzjonali Malti sabiex jikkumplimenta mal-atmosfera sabiħa li aħna ser nagħmlu nhar il-ġimgħa li ġej. Bla dubju fil-Park Nazzjonali ta' Qali ambjent mill-isbaħ għall-familja kollha